Il-karnival huwa wieħed mill-eqdem tradizzjonijiet ta' Malta bil-bidu tiegħu imur lura fl-istorja żmien tal-kavallieri tal-Ordni ta' San Ġwan. Fil-karnival annwali jitwieldu kreazzjonijiet artistiċi ġodda kull sena, inkluż l-element satiriku. Din is-sena Net News mar il-Belt Valletta fejn saqsa lin-nies dwar kif jiċċelebraw il-karnival u l-kostumi li għażlu għal din is-sena. Dis-sena huwa the Day of the Dead tal-Messiku. Dak festa jiċċelebraw ġol Messiku u ma jgħidu Idea Dei Mortos. Kif qed tara ħafna skanetri għax huwa karnival tal-iskanetri b'tħejjiet kbar. Sena sħiħa xogħol. Ħsibijiet, ma norqodx. Ġieli nkun rieqed inqum impenġi. Ta' xi inti liebsa jekk? Toliver Twist, waħda mill-karati Toliver Twist. Inti ovvjament naturalment naħseb tħobb il-karnival għaliex tħobb il-karnival daqshekk? Għax mhux ġast jgħid karnival biex tagħti biri lin-nies, isma' tisir familja u dejjem tkun magħhom u dejjem hija ħaġa ta' unanità. Inti tagħmel kważi sena taħdem għal 5 ijiem. Jekk irnexxielek ġieli iħabbatna t-temp. Il-karnival għalija hija importanti ħafna. Naħseb li naħdem sena sħiħa li fl-aħħar li tilfes il-platform tinsa kollox u l-problemi kollha li jiġi miegħu u l-qalbek tibqa' id-damdam u jiena li ħajti. Għalik taraħ bħala mezz kif tesprimi ruħek, mezz kif tesprimi l-arti? Iwa, meta tara l-affarijiet isiru minn kostum, minn kif isir minn disin u mbagħad isir għal fuq tfassil u l-karru l-istess ħaġa, hemm kollox, ħaġa fuq oħra. Ġifieri hija apparti minn hekk hija mezz ta' komunikazzjoni ta' arti wkoll taqbel ma' din? Iwa naqbel 100% u jalla li ħafna nies jifhmu l-arti tagħna. Għax bija nistgħu nitfgħu barra l-arti tagħna u jifhmu għan-nies u jieħdu pjaċir magħna ovvjament. Inti taqbel ma' din l-isqarrija li hija komunikazzjoni ta' arti? Ekku, dan huwa showcase tax-xogħol kollu li nkunu qegħdin nagħmlu matul is-sena, nesprimu ruħna ħajjatin, min ipitter, min jagħmel crafts u kulħadd jista' juri l-arti tiegħu u x'hekk. Karnival huwa ħajti jew, ġifieri minn karnival ma noqgħodx naħseb. Aħna għandna ħafna nies kapaċi magħna fil-grupp tagħna, nirringrazzja l-Alla, vera kapaċismi u dan ix-xogħol kollu tagħna, ġifieri naħdmu aħna nħitu aħna bl-irġiel b'kollox. Ħafna. Il-Karnival Malti huwa pjattaforma ta' opportunità għal artisti lokali biex ikunu jistgħu jeżebixxu l-arti tagħhom. Ċelebrazzjonijiet ikunu mifruxa fuq 5 ijiem, b'attivitajiet isiru madwar Malta u għawdex bil-qofol tal-attivitajiet organizzati fil-Belt Valletta. Fost l-attivitajiet se jkun hemm sfin kompetittiv, attivitajiet organizzati għat-tfal, marċi u parati tal-karrijiet u l-arċilla miktuba minn Trevor Zara. Karnival jintemm bil-gran finale u l-parata tal-karrijiet fit-triq prinċipali tal-Furjana.